Prosperità b'ġustizzja soċjali. Din hija tema ta' dokument qabel il-budget tal-2017 li kien ippreżentat lill imsieħba soċjali għad-diskussjoni. Eżerċizzju li jsir ta' kull sena biex il-budget finali jirrifletti x-xewqat u l-bżonnijiet tal-ispettri kollha tas-soċjetà. Minar ma żvela d-dettalji l-membri tal-medja, il-Ministru Edward Cicluna stqar li l-isfidi għal-Gvern fit-tieni nofs tal-leġislatura huma fermi kbar minn dawk tal-ewwel parti. Għaliex minkejja li l-ekonomija sejra tajjeb, l-aspettattivi tas-soċjetà ċivili splodew. Dan fil-waqt li l-Gvern irid jagħmel tajjeb għall-inġustizzji li saru minn gvernijiet preċedenti u l-wedit li saru sissa. Cicluna rimarka kif il-mira tal-Gvern hija li pajjiżna ikollu tkabbir ekonomiku sostenibbli biex sa massimu ta' 20 sena oħra il-livell tgħixin tal-Maltin ikun daqs jew saħansitra jissupera il-medja Ewropea. Minkejja li l-budget tas-sena d-dieħla se jkompli jinvesti fl-infrastruttura tal-pajjiż u fir-riżors uman fost oħrajn, il-Ministru għall-Finanzi qal li issa wasal żmien il-moderazzjoni biex ir-riżorsi Maltin ikunu kapaċi jsostnu it-tkabbir ekonomiku. Fit-tmiem il-laqgħa One News ħal-kummenti ta' chairperson tal-MCESD John Bencini li diskriva reazzjoni tal-imsieħba soċjali għad-dokumenti ppreżentat bħala pożittiv ħafna. Kollha mingħajr eċċezzjoni llum qed jgħidu lill-Gvern prosit tal-progress li għamilna fl-ekonomija. L-ekonomija sejra tajba u tajba ħafna. Imma b'żewġ affarijiet. One, irridu naħsbu għal meta pajjiżna jista' jieħu xi daqqa. Da kull pajjiż jieħu daqqa. Bencini stqar li b'vuċi komuni it-tieni talba tal-imsieħba soċjali kienet li l-Gvern idaħħal miżuri ta' distribuzzjoni xierqa tal-ġid illi qed jinħoloq fost dawk l-iktar fil-bżonn. Iżda, John Bencini fakkar li d-dinja laqgħa preliminari u kull sieħeb soċjali mistenni jerġa' lura mal-mejda bl-idejat tiegħu. L-MCSD terġa' tiltaqa' mal-Ministru tal-Finanzi l-ġimgħa d-dieħla u x-xahar ta' wara.